X'inhi d-Djakonija? Din hija kelma li ma konniex nisimgħuha minn dejjem fil-Knisja, però dawn l-aħħar ngħidu 20-30 sena din il-kelma saret parti mill-lingwaġġ tagħna fil-Knisja, fil-parroċċi, fid-djoċesi, anke waqt xi laqgħat li jkollna. Xi tfisser Djakonija? Il-kelma Djakonija hija kelma li ġejja mill-ilsien Grieg u tfisser għadi. Id-Djakonija hija għadi, hija servizz. U forsi inti u nitkellem qed tiftakar li ġieli fil-parroċċa fejn tieħu sehem inti fil-quddies jew fejn inti tifrekwenta, ġieli kien hemm xi djaknu. Ikun mhux saċerdot għax ma jqaddis imma jaqra l-Evanġelju, jgħin fit-tqarbin u jagħmel xi affarijiet oħrajn, jagħmel ukoll djaknu. Jissejjaħ djaknu għax qiegħed jaqdi ministeru servizz tad-Djakonija. U djaknu aħna nassoċjaw ma' dak li ħajsir saċerdot. Ikun wasal, ikun qed ngħidu aħna fuq l-adba tal-ordinazzjoni saċerdotali tiegħu, jagħmel numru ta' xhur, forsi sena, fejn ikun qed jaqdi dan il-ministeru mela servizz fil-Knisja. U dak huwa djaknu. U l-ministeru tiegħu, is-servizz tiegħu jissejjaħ Djakonija, ifisser servizz. Però id-Djakonija mhijiex tad-djaknu biss, jew tal-isqof, jew tas-saċerdot. Id-Djakonija minnha nifisha għandha tkun dejjem l-estensjoni, it-tkomplija ta' dak li niċċelebraw fil-quddiesa. Meta aħna nieħdu sen fil-quddiesa nisimgħu il-kelma tal li tħeġġiġna, li ddawwalna, nirċievu l-Ewkaristija, nirċievu l-Ġesu ħaj, Kristu laqam minn bejn l-imwiet. Issa aħna li smajna l-kelma tal-mulej, aħna li irċevejna l-ġisem u d-dem tiegħu, nimtlow b'enerġija spiritwali. Aħna nsejħu la grazzja biex aħna kull fejn inkunu, int minn int, kull fejn tista' tkun, kull fejn tista' tinsab inti, tista' inti dak li inti tkun għext waqt il-quddiesa u anke fis-sagramenti l-oħrajn, inti mbagħad dan issarfu f'qadi. U tgħidli jien x'tista' nagħmel? Inti irrifletti ftit u wara ftit kemm hemm okkażjonijiet jistgħu jkunu fil-familja stess. Jistgħu jkunu naturalment jekk inti impenjat fil-parroċċa qed tagħti xi servizz fil-parroċċa hemmhekk inti dik id-Djakonija qed tgħixha b'dak il-mod. Jekk inti fuq il-post tax-xogħol tgħidli jiena mhux naħdem irid immur biex naqla x'niekol, imma anki inti li int ħaddiem nisrani kemm jekk huwa xogħol ġewwa uffiċċju, kemm jekk huwa xogħol tal-idejn, inti jekk int nisrani tista' dak ix-xogħol li tagħmel b'servizz għal ħaddieħor, allura ma jibqax iktar, ma jinħass iktar bħala xogħol imma jsir servizz. Allura inti tagħmlu iktar bil-qalb. Allura inti tista' tagħmel dik ir-rabta sabiħa u qaddisa bejn dak li niċċelebraw fis-sagramenti, speċjalment fil-quddiesa, u il-ħidma tagħna bħala servizz lil kulħadd. Naturalment aħna l-kelma Djakonija mbagħad nassoċjawha wkoll fil-parroċċi tagħna ngħidu ara hemm grupp ta' nies li jmorru jżuru l-anzjani tal-parroċċa jew li jmorru jżuru l-morda jew ħanamlu xi attività li għalija ħanistiednu l-anzjani jew li ħanistiednu l-persuni li għandhom bżonnijiet speċjali. Allura tidħol il-kummissjoni Djakonija. Però d-Djakonija mhijiex biss tal-kummissjoni Djakonija, id-Djakonija għandha tkun parti mid-DNA, biex nużaw kelma forsi minn xjenza oħra, id-DNA tan-nisrani, ġifieri hija parti essenzjali tal-ħajja tan-nisrani. Biex aħna ngħixu tassew is-sagramenti npoġġuhom fil-prattika biex isiru tassew parti minna, aħna għandna noħorġu minna nfusna u ngħinu l-ħaddieħor. Din hija id-Djakonija. U d-Djakonija allura hija għalik ukoll. X'inhi d-Djakonija? Din hija kelma li ma konniex nisimgħuha minn dejjem fil-Knisja, però dawn l-aħħar ngħidu 20-30 sena din il-kelma saret parti mill-lingwaġġ tagħna fil-Knisja, fil-parroċċi, fid-djoċesi, anke waqt xi laqgħat li jkollna. Xi tfisser Djakonija? Il-kelma Djakonija hija kelma li ġejja mill-ilsien Grieg u tfisser
għadi. Id-djakonija hija għadi, hija servizz. U forsi inti u nitkellem qed tiftakar li ġili fil-parroċċa fejn tieħu sehem inti fil-quddies jew fejn inti tifrekwenta, ġili kien hemm xi djaknu. Ikun mhux saċerdot għax ma jqaddis imma jaqra l-Evanġelju, jgħin fit-tqarbin u jagħmel xi affarijiet oħrajn, jagħmel ukoll djaknu. Jissejjaħ djaknu għax qiegħed jaqdi ministeru servizz tad-djakonija. U djaknu aħna nassoċjaw ma' dak li ħajsir saċerdot. Ikun wasal, ikun qed ngħidu aħna fuq l-adba tal-ordinazzjoni saċerdotali tiegħu jagħmel numru ta' xhur, forsi sena, fejn ikun qed jaqdi dan il-ministeru mela servizz fil-Knisja. U dak huwa djaknu. U l-ministeru tiegħu, is-servizz tiegħu jissejjaħ djakonija, ifisser servizz. Però id-djakonija mhijiex ta' djaknu biss, jew tal-isqof, jew tas-saċerdot. Id-djakonija minna nifisha għandha tkun dejjem l-estensjoni, it-tkomplija ta' dak li niċċelebraw fil-quddiesa. Badana nieħdu sen fil-quddiesa nisimgħu il-kelma Alla li tħeġġiġna, li ddawwalna, nirċievu l-Ewkaristija, nirċievu l-Ġesu, ħaj, Kristu laqam minn bejn l-imwiet. Issa aħna li smajna l-kelma tal-mulej, aħna li irċevejna l-ġisem quddiem tiegħu nimtlew b'enerġija spiritwali. Aħna nsejħu la grazzja biex aħna kull fejn inkunu, int minn int, kull fejn tista' tkun, kull fejn tista' tinsab inti, tista' inti dak li inti tkun għext waqt il-quddiesa u anke fis-sagramenti l-oħrajn, inti mbagħad dan issarfu f'qadi. U tgħidli jiex nista' nagħmel. Inti irrifletti ftit u wara ftit kemm hemm okkażjonijiet jistgħu jkunu fil-familja stess. Jistgħu jkunu naturalment jekk inti impenjat fil-parroċċa qed tagħti xi servizz fil-parroċċa hemmhekk inti dik id-djakonija qed tgħixha b'dak il-mod. Jekk inti fuq il-post tax-xogħol tgħidli jiena mhux naħdem irid immur biex naqla x'niekol, imma anki inti li int ħaddiem nisrani kemm jekk huwa xogħol ġewwa uffiċċju, kemm jekk huwa xogħol tal-idejn, inti jekk int nisrani tista' dak ix-xogħol li tagħmel b'servizz għal ħaddieħor, allura ma jibqax iktar ma jinħass iktar bħala xogħol imma jsir servizz. Allura inti tagħmlu iktar bil-qalb. Allura inti tista' tagħmel dik ir-rabta sabiħa u qaddisa bejn dak li niċċelebraw fis-sagramenti, speċjalment fil-quddiesa, u il-ħidma tagħna bħala servizz lil kulħadd. Naturalment aħna l-kelma djakonija mbagħad nassoċjawha wkoll fil-parroċċi tagħna ngħidu ara hemm grupp ta' nies li jmorru jżuru l-anzjani tal-parroċċa jew li jmorru jżuru l-morda jew ħanamlu xi attività li għalija ħanistiednu l-anzjani jew ħanistiednu l-persuni li għandhom bżonnijiet speċjali. Allura tidħol il-kummissjoni djakonija. Però d-djakonija mhijiex biss tal-kummissjoni djakonija, id-djakonija għandha tkun parti mid-DNA, biex nużaw kelma forsi minn xjenza oħra, id-DNA tan-nisrani, ġifieri hija parti essenzjali tal-ħajja tan-nisrani. Biex aħna ngħixu tassew is-sagramenti npoġġuhom fil-prattika biex isiru tassew parti minna, aħna għandna noħorġu minna nfusna u ngħinu l-ħaddieħor. Din hija id-djakonija. U d-djakonija allura hija għalik ukoll.